Saħadu kif naqat miegħi il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Sur George Azzopardi. Sa tajba, George. Sallim lilek u nsallim it-telespettatur kollha ta' wan. Mela, kull darba li tkun hawnhekk tkun ifisser illi se tħabbar xi ħaġa importanti tal-Partit Laburista. X'inhi din darba? Naħseb id-darba naħsibx li hija xi sigriet żgur fi żmien il-festi. Il-Partit Laburista dejjem jagħmel maratona ġbir ta' fondi. Din id-darba ħanamlu maratona ġbir ta' fondi kif nagħmlu s-soltu. Naf li forsi xi wħud qegħdin jgħidu f'Settembru saret maratona ġbir ta' fondi wkoll. Daħlin fi żmien daqsxejn eċitanti, taf, u żmien li jitlob illi kien hemm daqsxejn sosten iktar lill-partit. Aħna kull pass li nagħmlu l-partit huwa pass li neħduh dejjem mill-kontribuzzjonijiet li jtuna ħafna minnhom huma tal-ispettaturi ta' dal-programm u niddependu fuq kull ma nagħmlu, ġifieri kemm fuq il-ġurnata ta' kuljum, kemm fuq is-sena ta' kuljum bil-mod kif jopera l-partit. U iktar issa li daħlin f'kampanja elettorali li eventwalment aħna niddependu kemm kull partitarju li qed jismanna bħalissa lest li jikkontribwixxi ħalli l-messaġġ tagħna jasal għand kulħadd. Ħanvaraw din il-maratona ġbir ta' fondi tal-Partit Laburista. Direttur. Maratona ġbir ta' fondi tal-Partit Laburista. Villaġġ tal-Miliet b'attivitajiet għall-familja kollha, spettaklu u diskussjoni. Ingħaqad magħna nhar il-Ħadd 5 ta' Diċembru min-nofsinhar il-quddiem fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista il-Ħamrun.